13 persuna rnexxilhom iwettqu b'suċċess programm ta' riabilitazzjoni offrut mill-Aġenzija Setqa. Programm offrut fuq medda ta' xhur u li jgħin lil dawn il-persuni joħorġu mid-dipendenza li jkollhom mid-droga. Permezz ta' din iċ-ċeremonja Setqa ċċelebrat ukoll lil dawk l-entitajiet li permezz tal-isforzi tagħhom qed jikkontribwixxu għal soċjetà aktar sana. Ukoll il-bot minn kull tip ta' vizzi. Din iċ-ċelebrazzjoni annwali saret fil-preżenza tal-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono fost oħrajn. Fid-diskors tagħha, Miriam Spiteri de Bono irrikonoxxiet il-vjaġġ straordinarju ta' reżiljenza, tama u bidla ta' kull wieħed u waħda minn dawk li gradwaw. U fissret din is-serata bħala l-ewwel pass ta' bidu ġdid, irrikonoxxiet ukoll l-għajnuna li s-Setqa offrit lil dawk maħkuma mill-vizzi u l-impenn tal-Aġenzija bris il-prevenzjoni. Fit-tmiem id-diskors tagħha l-President waslet ukoll messaġġ li fis-soċjetà tagħna hemm bżonn jonqos il-preġudizzju. Waqt din is-serata nataw ukoll rigali kommemorattivi li ħejjew l-istess residenti ta' Komunità Santa Marija u tifkiriet kommemorattivi li jissimbolizzaw il-kunċett ta' responsabilità, rifless ta' empatija, rispett mingħajr disprezz, distanza jew ġudizzju. Ċerimonja li matula spikkaw numru ta' testimonjanzi ta' persuni li reġgħu kisbu lura ħajjithom u qed jgħixu ħajja sana il-bot minn kull vizzju jew dipendenza. Il-kap eżekuttiv tal-FSWS Alfred Grixti spjega li matul l-2025 l-Aġenzija Setqa għenet 2037 persuna. Fil-waqt li sa nofs Ġunju ta' din is-sena 1832 persuna oħra nataw lajnuna mill-professjonisti ta' Setqa. Tkellem ukoll dwar il-programm ta' prevenzjoni fejn spjega li fl-2025 kien hemm 4141 programm preventiv f'diversi setturi. Dan ifisser li dawn il-programmi laħqu aktar minn 27,000 persuna f'sena waħda. Għal matul din is-sena is-Sur Grixti qal li sa issa diġà saru 1313 sessjoni, jiġifieri taħriġ lil aktar minn 9,000 persuna.